Kajos sħiħ, traffiku wieqaf, kastik biex nitlu noħorġu mir-raħal tagħna. Kienet din is-sitwazzjoni ta' traffiku fil-Mellieħa dan il-weekend. Dan hekk kif triq l-inġar tinsab magħluq hekk kif bħal-istet tinqala u bekk fit-toroq alternattivi qed jinġema' ammont kbir ta' traffiku. Dawn ix-xogħlijiet bdew lura fit-3 ta' frar. Bil-possibilità li dan ix-xogħol fadallu madwar ġimagħtejn oħra biex jitlesta. Ġimagħtejn oħra ta' inkonvenjenza ħela ta' ħin u riżorsi biex xogħol f'din it-triq qed iwassal ukoll għal traffiku f'Kennedy Grove u bl-aċċess għal Mellieħa u l-Manikata kważi paralizzat. Is-sitwazzjoni tant hija gravi li l-ambulanzi mhux ikollhom minn fejn jgħaddu u jagħtu servizz tant essenzjali lill-familji. Bir-residenti jinsistu li dan huwa dritt u mhux talba. Residenti li tkellmu mal-qed news spjegaw kif 35 minuta tilħaq tasal minn Malta sa Sqallija imma ma tasalx il-Manikata u l-Mellieħa mill-imġar. Dan fil-waqt li spjegaw kif l-anzjani tal-Manikata spiċċaw f'lockdown ieħor kollu għax ma hemmx pjan fit-tul. Is-sindku ta' din il-lokalità Gabriel Mikallef qed jitlob soluzzjoni immedjata. Hekk kif l-entitajiet konċernati jafu sew bil-kajos li jinħoloq. Sitwazzjoni li qed taffettwa wkoll il-numru ta' turisti li jkunu jridu jmorru lejn il-bajjiet tal-madwar.